Matul is-sena 2024 ġew rapportati 2166 każ ta' vjolenza domestika. b'67% tal-vittmi jkunu nisa u 33% rġiel. Din il-pjaga soċjali qed tiddomina wkoll ħidmet il-korp tal-Pulizija. Fil-fatt sa wissu li għadda sezzjoni tal-vjolenza domestika fil-korp tal-Pulizija ħarġet kważi 10,300 akkuża. Intervistata fuq il-programm Alpha Bravo Charlie li xandar fuq TVN Plus, il-Kuntistabli tal-Pulizija Jacqueline Chappell qalet li żdiedu rapporti ta' vjolenza domestika bejn il-ġenituri u tfal. Tifel, daqshekk kollox. Kollu daqqiet u feriti, impressjonani, nanqu miegħi u jibża minni. Hemm każi li tixtieq tispiċċa tikbru magħhom għax tkun tixtieq li toħodhom miegħek id-dar. Tħallu ġo dar u nsib it-tfal, litteralment la kien hemm cooker, la kien hemm gas, tfal jirqdin mal-art. Ġifieri bdejt nibki, I wanted to do something, I wanted to save them. Taf kif għax inti ovvjament it-tfal hija xi ħaġa mal-qalb, taf kif. Is-Supretendent tal-Pulizija Johan Fenek qal li għalkemm il-Pulizija tkun pronta taġixxi xi drabi il-biża' taħkem il-vittmi. Ġieli kellna stanzi fejn anke avukati ċemplu hawnhekk jgħidu magħna jgħidu ma nisma' dik titwaqqa l-każ kif ma tix. Ngħidu le, ma nistgħux aħna nwaqqgħu il-każ. Aħna rridu nieħdu pass il-qorti għal-ġid tagħha ta' wara kollox għal-ġid tagħha. Issa mbagħad jekk irranġaw jalla, illi rranġax hawnhekk nieħdu pjaċir, jekk irridu mbagħad titla l-qorti taħfer però tara l-maġistrat. Għax il-liġi hija ċara f'dak is-sens ukoll, hija l-maġistrat fid-diskrezzjoni tagħha li tara jekk għandix tieħu mafra bħala veritiera, jew kux veru tittaħfillu għax irranġaw, jew qed taħfillu għax qed tibża'. Matul l-istess programm intqal kif 749 uffiċjal tal-Pulizija rċivew taħriġ dwar il-vjolenza domestika fil-waqt li l-unit tal-vjolenza domestika f'Santa Luċija tħaddem madwar 70 ruħ 24 siegħa kuljum. Taqsima simili mistennija tinfetaħ fi żmien li ġej fl-Imtarfa.